Mill-2012 sal-lum ir-rata tal-istudenti li tilqu mill-iskola kmieni naqset biżjed minn 7%, dan skont ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Fl-2012 ir-rata dawk li tilqu kmieni mill-iskola kienet ta' iżjed minn 18%, fuqt l-is-sena li għaddiet din ir-rata niżlet 11%. L-istatistika tal-Eurostat turi kif ir-rata ta' studenti li tilqu kmieni mill-iskola naqset sew fl-aħħar 3 snin. Fl-2019 din ir-rata kienet ta' kważi 14% u fl-2020 din komplet tonqos għal 12.6%. L-istatistika uriet kif l-iżjed studenti li tilqu mill-iskola kmieni huma s-subien. L-sena l-oħra kienu jgħoddu għal iżjed minn 12%. L-istudenti tfajliet li telqu mill-iskola kmieni kienu jgħoddu għal 9.5%. Intant fi statistika oħra tal-Eurostat ħareġ l-sena l-oħra dawk ta' bejn il-25 u l-34 sena li komplew l-iskola sa' livell terzjarju kienu jgħoddu għal iżjed minn 42%. Dawn huma studenti li jkunu gradwaw mill-Università, mill-MCAST u l-ITS f'livell ta' 5 li huwa ekwivalenti għal diploma u iżjed, jiġifieri l-livelli ta' bachelors, masters u dottorat. Is-sitwazzjoni kienet differenti sew 9 snin ilu, hekk kif studenti fl-istess grupp ta' età li gradwaw minn istituzzjoni terzjarja kienu jgħoddu għal madwar 28%. Is-sitwazzjoni f'din il-kategorija kienet differenti wkoll meta mqabbla mal-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fl-2012 pajjiżna kien jinsab sew taħt il-medja Ewropea, filwaqt li bir-rata s-sena li għaddiet Malta qabżet il-medja tal-pajjiżi Ewropej biżjed minn punt perċentwali.